U xem minnhom jien irid nieħu cigarette break. U ovvjament qudiem il-kamera mhux ħadd pejjeb, allura il-kamera minn qalli ħanejlek x'tagħmel. Oqgħod isajd, żomm li id-dawl l-LEDs. Ħalli jiena nżomm l-Edwin jgħidilna daqsxejn fuq dan il-building kif sibtuh, eċetera, eċetera. U jien niftakar infajtek relax, kien hemm koxxa ta' bib, il-bib ma kienx hemm, ġast kien hemm kamra ma tinfeta l-imkien, serraħt idi hekk miegħu bis-searchlight bil-LED u qed ippejjeb sigarett off camera. U f'daqqa waħda dejt no pjaċir nisma' l-Edwin għax bida jiddeskrivi l-post eżatt kif kont nagħmilha jiena kieku. U fl-istess ħin, di tal-bliħ men, għadni niftakara jisaġrat illum. Xi ħadd qed ikellimni ġew dnejja. Ġifieri qed ikellimni ma mhux kif qed nitkellem jiena miegħek. Whispering, b'lingwa li ma fimx. Ġifieri tgħidix kienet Pollak, kienet Ġermaniż, kienx Kolombja, ma nafx. U għalli xi ħaġa ftit ta' ġifieri forsi kien hemm as 1 second xi ħadd għalli. U dak il-ħin qed ngħid ma' Edwin qudiemi, kollox in a split of a second. Għammedin ma' ħadd. U dak il-ħin hekk isni mhux għax bżajt ippanikjajt għax taw xi ħadd ieħor qafas tilda aċċattlu l-batri tal-LED. U l-ieħor int bis-serjetà qalli ħajkolli. U qed ngħid nispjegalhom ġara u dak il-ħin li ieħor xal it-torċ, jien xalt it-torċ, induru hekk mad-dawra kollha kien building kbir allura tinduna kemm xi ħadd tisma' xi ħaġa. Fuq l-awdjo nqabad? Le, ma nqabadx. Ngħidlek letteralment jiena waħda mill-patti li għamilt qabel tlajt dan il-programm li jekk jiena mhux ħanirrexta, mhux ħanajdlek qed narek jew rajtek jew għax il-kejtu meter immarka veru. Jien qed ngħidlek xi smajt. U fis-sakra ma kontx, għajjien ma kontx, ma bdejx nimmaġi l-affarijiet xejn. Dak il-ħin kull ma minna, mela dorna jekk mal-kamra, mal-din saħol li konna ġa fiha. U ndurġa din il-kamra hekk bit-torċ li kelli tiegħi personali, u kull ma nara section mill-kamra jisa maħruqa. Xi ħaġa forsi qabdet hemm ġew jew ħarquha, ġifieri l-ħajt iswed. Però l-saqaf magħluq twieqi ma kienx fiha ġast letteralment kamra. Ġifieri ma kien hemm ħadd. Ġifieri ma nistax nispjega x'kien hemm. Is-Edwin kien għadu kemm qal li dan huwa building li sar bla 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 għamilna riċerka tiegħu hekk. U kien naħseb xi sptar għas-soldati xi ħaġa hekk ta' dak iż-żmien. Tal-gwerra. Ta' żmien in-Nażi dak iż-żmien. U xejn. Dak il-ħin ma sibna xejn. Dik li ġrat li dak il-ħin u ġraw aktar stejjer kemm domtem li jien ma stajx nispjega. Ġifieri kelli opportunitajiet li nqatta ħin twil waħdi bil-kamera fidi ġa ċimiterju kelli kejtu meter u hekk. Orrejt il-kejtu meter jimmarka ma jiena li billi jixalu l-bozzos tal-kejtu meter ma jfissirx. I mean, ġili konna post li ċellinġajna li jkun hemm xi ħaġa tagħmillek sinjal. Kellek xi esperjenza tal-paranormal jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.